Għal sena oħra l-Belt Valletta se terġa' tinxtela l-Festi tal-Miliet. Is-siġra tal-Miliet li se tpoġġa f'Misraħ il-Ħelsin se tinħadem minn idejn l-artist Henry Gallia. Bħala parti mill-antiċipazzjoni għal din l-okkażjoni, is-sibt filgħodu Henry Gallia ntlema' il-Belt tisaq dik li kienet tidher bħala s-siġra żgħira tal-Miliet. Din il-mossa kienet intenzjonata biex tqanqa l-kurżità dwar kif se tkun is-siġra ta' veru tal-Miliet li se titpoġġa f'nofs il-ġimgħa d-dieħla. Qed nippruvaw nkabruha saqqej tara u hopefully tikber naqra oħra. U issa x'ħankunu qegħdin nistennew ġifieri wara llum? Wara llum nistennew illi għada hopefully tiġi u tkun kibret naqra x'inkella l-ilma u l-fwieħa ma jkunux qed jagħmlu xogħolhom. U mbagħad hopefully l-erba' tal-ġimgħa d-dieħla tkun kibret kemm nixtiequha. B'differenza minn snin oħrajn, is-siġra tal-Miliet ta' din is-sena se jkollha riħa partikolari ħirġa minnha. Ir-riħa milli apposta di s-siġra tal-Miliet, riħa għandha il-pomegranate, il-cinnamon, il-cloves u għamilna dak il-Siberian pine needle biex it-tjalfil ta' s-siġra veru siġra tkun friska u fl-istess ħin iżomm dik il-warmth ta' s-siġra tal-Miliet. Fil-maħżen fejn qed tinħadem is-siġra tal-Miliet, rajna wieħed mill-ornamenti li se jitpoġġew fuqha. Mod esklusiv, jien u t-tim tiegħi xtaqna norukom wieħed mill-ħafna ornaments li ħajkonna li huwa dan. Dan kif qed tarawha hand painted fuq lava stone, lava. Huwa vera tradizzjonali Malti, semmek biss ħanajt jiena min nista' niżvela iktar, imma dan wieħed mill-ħafna li ħajkonna. Is-siġra se tinxtel fil-25 ta' Novembru, xahar eżatt qabel il-Miliet.